Spiritu qaddis liħlaqna, ejja lil-moħda u lilna. Jimla bil-grazzja tiegħek, il-qlub li intħlaqtilna. Jintlaq pardon ta' Alla, li tieqaf dejjem magħna. Għajn ħajja nar imħabba, u qawwa tar-ruħ tagħna. Intqassam seba' doni, intliet il-levilija, tal-missier minnhom wieħed, fik bl-erf nilsna monija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħut il-għażiż l qegħdin noffru dil-qudiesa għal bżonnijiet tal-familja Muscat. Illum infakru wkoll it-30 sena minn l-Papa Ġwanni Pawlu II, illum San Ġwanni Pawlu II żar dan is-santwarju. Qegħdin niċċelebraw ukoll il-festa ta' San Filippo Neri, saċerdot. Walek biex nitħejjew tajjeb għal dan il-misteri li qegħdin niċċelebraw f'din in-novena tal-Ispirtu Santu, ejjew issa nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla indejjem u f'kull żmien tolli l-qaddejja fidili tiegħek bil-glorja tal-qaddisin. Fit-tiba tiegħek għatina li aħna nitħeġġu b'dak in-nar tal-Ispirtu li bih tkebsed b'mod tal-għaġeb il-qalb ta' San Filippo Neri. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien minn miletu, Pawlu bagħat isejjaħ lill-Presbiteri tal-Knisja ta' Efesu. Meta waslu għandu qalilhom: intom stess tafu li jien ġibt ruħi kemm dawmt magħkom minn dakinhar li rfist l-ewwel darba fl-Asja. Kif qdejt lill-mulej bl-umiltà kollha, bid-dmugħ u bit-tiġrib, u li fih sibt ruħi minħabba t-tnassis tal-Lud. Qatt ma bżajt nurikom dak li hu ta' fejda għalikom u nallimkom kemm bil-ferħ u kemm fil-beraħ u kif ukoll fid-djar. U nwissi lill-Lut u lill-Griegi li għandhom jindmu u jduru lejn Alla u jemmnu fil-mulej tagħna Ġesu. U issa araw, jien imġiel mill-Ispirtu sejjer Ġerusalemm, bla ma naf x'se jgħaddi minn għalija hemmhekk. Naf biss li l-Ispirtu Santu wrini f'kull belt li hemm jistennewni ħabs u tbatija. Iżda jien lil ħajti xejn ma nqisha għażiża għalija, jekk mhux biex intemm il-mixja tiegħi u l-ministeru li ħadd mingħand il-mulej Ġesu, jiġifieri li nagħti xhieda tal-Evanġelu tal-grazzja ta' Alla. U issa jien naf li intom ukoll li fostkom għaddejt inxandar is-saltna minnhomx se taraw wiċċi aktar. Għalhekk nistqar qudiemkom illum li m'iniex ħati tal-ħsara li tistgħu iġġarbu, għax jien qatt ma bżajt nurikom dak kollu li Alla irid minnkom. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Islaten tal-art jannu il-mulej. Xita bil-kotra intibat u Alla. Fuq l-art wirtijek u meta kienet bilaċ inti ħijejta. Il-poplu tijek jammar fija, fit jubitek u Alla, għal fqajjar ħejjejta.
imbierek sid il-mulej minn jum għall-ieħor. Jieħu ħsiebna Alla s-Salvatur tagħna, Alla tagħna u Alla li salvana. Il-mulej sidna mill-qalb jeħlisna. Slaten tal-ard għannu lill-Alla. Alleluja, alleluja. Jien nitlob lill-Missier u hu jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu refajneh lejn is-sema u qal: Missier, waslet is-sija. Għati glorja lill-ibnek biex l-iben jagħti glorja lilek, bħalma jien tajtu s-seta fuq kull bniedem biex jagħti l-ħajja ta' dejjem lil dawk kollha li jien tifdejtu. Din hi l-ħajja ta' dejjem li jarfu lilek, Alla waħdek veru, u lil Ġesu Kristu li jien tibgħat. Jien glorifikajt lilek fuq l-ard billi temmejt ix-xogħol li tajtni nagħmel. U issa Missier, igglorifika lili għadek fil-glorja li kelli miegħek qabel ma kienet fid-dinja. Jien għarraft ismek lill-bnedmin u inti tajtni mid-dinja. Kienu tiegħek u int tajthom lili u huma ħarsu kelmtek. Issa jafu li dak kollu li tajtni ġej minnek, għaliex il-kelma li jien tajt lili jiena tajtu lilkom. U huma laqgħuh u għarfu li ta' bil-ħaq li jien ħriġt minnek u għemnu li jien tibgħatni. Jien għalihom nitlob, ma nitlobx għad-dinja, imma l dawk li inti tajtni għax huma tiegħek. U dak kollu li huwa tiegħi huwa tiegħek, u dak li huwa tiegħek huwa tiegħi, u jien glorifikat permezz tagħkom. U jien m'għandkomx aktar fid-dinja, iżda huma għadhom fid-dinja, jien ġej minn għandek. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Ekħut l-eżis qegħdin inkomplu din il-mixja bitħejjija għal Pentekoste, in-novena tal-Ispiritu Santu. U l-Ispiritu Santu l-frott ewlieni tiegħu hu li jaqgħadna ma' Alla, li jiftħilna l-moħħna u l-qalbna biex kemm il-moħħ tagħna, kemm l-intellett tagħna, kif ukoll l-emozzjonijiet tagħna ikunu miftuħin għal Alla, u billi jkunu miftuħin għal Alla mbagħad jibdew jirriflettu fil-ħsibijiet tagħna, fl-azzjonijiet tagħna, fl-emozzjonijiet tagħna l-istess sentimenti ta' Alla. Il-Vanġelu tal-lum li għandna kemm qrajna u sinjal per eċċellenza ta' dak li jista' jagħmel fina l-Ispiritu. Għandna l-Ġesu fl-aħħar ċena fid-dialogu intimu għall-Missier. U jekk naraw sew il-Vanġeli, kull Vanġelu jindikalna li Ġesu kien dejjem immexxi mill-Ispiritu Santu. Dan l-Ispiritu li kien jagħmel lil Ġesu kapaċi biex jingħaqad mal-Missier, il-gwida tiegħu. Ġesu fih innifsu kellu l-bżonn tal-Ispiritu Santu biex jitkellem mal-Missier. It-Trinità qatt ma nistgħu nifirduha. U kif talab Ġesu u billi aħna wkoll aħna u li Alla, din l-istess ħaġa li għamel Ġesu bil-qawwa tal-Ispiritu nistgħu nagħmluha. U persuna verament immexxija mill-Ispiritu ta' Alla hi persuna li tagħmel dak li għamel Ġesu. Dak li għamel Ġesu llum f'din it-talba. L-Ispiritu Santu jgħinna nirrikonoxxu l-għaqda tagħna mal-Alla, jgħinna nibnu dialogu miegħu fiduċja mal-Alla l-Missier, jgħinna wkoll biex is-sentimenti dak kollu li jagħmel u għallem Ġesu jiġi u ngħixuh fil-istess ħajja tagħna. Issa ħafna drabi li ma tkunx ħaġa fil-arja,
Aħna xi kultant naqraw il-ħajja ta' Ġesu u naħsbu li għandi nagħmel l-istess affarijiet eżatt, le. Jien irrid ngħix bl-istess sentimenti ta' Ġesu fid-dinja fiċ-ċirkustanza li nsab fija. U din tara mill-istess qaddisejn illum għandna San Filippo Neri li kien jgħix fi żmien ġo Ruma fejn kien hemm ħafna foqra. Kien hemm tfal abbandonati. Ra dik ir-realtà u permezz tal-Ispirtu Santu għażel li jagħti ħajtu għal dawk it-tfal u fetaħ l-oratorju. Hemm oħrajn li jingħataw lill-Alla permezz tal jmorru l-missjoni. Hemm oħrajn li jaqdu lill-Alla aktar fil-komunità tagħhom, fil-familja tagħhom. F'dan l-affarijiet ma rridux inqabblu lilna nfusna ma' ħadd. Għax jekk nibda qabbel lili nnifsi ma' ħadd ieħor qed niżbalja. Jien għandi ninkoraġġixxi l ħadd ieħor jgħix dak li l-Ispirtu qed inebħu li jgħix u jien nara fiċ-ċirkustanza li jien fija bħalissa forsi laqas nista' noħroġ kif irrid la nista' mmur knisja, f'dik ċirkustanza ngħid imma Alla x'irid minni. U forsi jibda jgħaddi żmien u aktar ma ntulu f'din il-pandemija forsi l-mulej aktar jibda jispirana għal xi ħaġa partikolari. L-ewwel tiġi l-ispirazzjoni, imbagħad wieħed jibda jaħdem fuqha nivverifikawha jekk hix minn Alla jew le, imbagħad jekk dak li nibgħet fil-qalb tagħna ikun ġej minn Alla, dik iż-żerrija tagħti l-frott skont il-frotta tagħha. X'tifhem bija. Jekk il-mulej ħawel fina siġra tat-tuffieħ, il-frott tuffieħ ser ikun. Jekk iħawel fina sidra tal-larinġ, il-frott larinġ ser ikun. Jiġifieri jekk iħawel fina tip ta' pastorali jew tip ta' għajnuna lin-nies, jekk dik tibda tiġi fil-qalb tagħna fit-talb, meta jritu, imbagħad nagħtu l-frott. L-importanti ma nippretendux jew ma naġlux il-proċess. Kif tafu siġra tħawwilha tinbet ftit, tħallija magħluqa għal kwiet, mhux tesponija mal-ewwel għall irjaħat, hemm min jagħmlilha tank madwarha, u forsi wara 3 snin, 4, 5, jekk siġra kbira tibda tagħti l-frott. Hemm oħrajn li jħallu l-frott wara ftit xhur. Jiddependi mis-siġra miż-żerrija li jiżra l-mulej. Jew nitolbu l-mulej biex ispirati mill-Vanġelu u skont l-eżempju ta' Ġesu inħallu il dan l-Ispirtu jaħdem aktar fina. Ejja Spirtu Qaddis mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. U jew saħut il-eżis iresqu t-talb tagħna l-missierna tas-sema, jew nitolbu għall-Papa, għall-isqfijiet, għas-saċerdoti, għall-Knisja kollha, għal dawk kollha involuti fil-pastorali fil-Knisja. Tolbuk missier ħanin inkompli jixħed l-Ispirtu Qaddis tiegħek fina għall-ġid tagħna, għall-ġid tal-familji tagħna u għall-ġid tad-dinja. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Spiritu tal-mulej et jistri fuqi. Spiritu tal-mulej ikkonsagrani. Ħan wassal b'xara tajba, b'xara ħilja lil-fajrin, faraġ u slim, ħelsi jasrin. L-Ispiritu tal-mulej et jistri fuqi. Ħanati xhieda ħajja ta' twemini, jislif
xandar kull imkien li zbaħ aħbar jissaltna ta' Ġesu. It-tolbuġ bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mejdejk sagrifiċċju għat-tifħir bil-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla ta' tiba bla qis, f'San Filippo Neri intritt il-bniedem l-qadim u sawwart il-ġdid maħluq skont ġbija tiegħek. Fi ħniena tiegħek ġeddet lilna l-koll biex fis-sagrifiċċju li lilek tant jogħġbok nofrulek kif jixraq il-vittmi ta' tpattija b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Alla missier Alla li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U wara li qam mill-imwiet, wara lilu nnifsu bid-dieher lid-dixxiepli tiegħu kollha u qudiemhom tela s-sema biex jagħtina sehem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk b'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għola ta' smewwiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għola ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobb sradd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu,
kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna jitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Is-saħut l-eżiż nagħmlu flimkien magħkom it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li jien tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla tista' kollox, int qawwejtna bis-saħħa ta' tqarbina mqazza li għamilna. Għatina li fuq l-eżempju ta' San Filippu
nitalmu u nfittxu dejjem lilek fuq kollox u nuru lid-dinja ġbija tal-bniedem il-ġdid. Bi Kristu Sidna. Hekk infakrukom li għadha il-ġurnata tal-Erbat, hekk għalkemm is-santwarju mhux qed ikun miftuħ bħas-soltu għal ħinijiet twal, xorta tistgħu ssegwu il-quddies permezz tal-internet. Filgħodu għalhekk l-appuntament hu issa fit-8:15 għat-talb ta' sbieħ il-jum li jkun kemm fuq Radio Marija kif ukoll fuq il-YouTube u l-Facebook. Imbagħad il-quddiesa ta' 8:30 ta' filgħodu bil-ħsieb li tkun fuq il-YouTube u l-Facebook tad-Djoċesi u tas-Santwarju. Imbagħad wara dan is-Santwarju jkun miftuħ għan-nies għat-talb privat, jkun miftuħ għal ħabta mid-9:15 wara l-quddiesa sa ftit qabel nofsinhar. Infakrukom biex min jiġi jġib miegħu il-maskla jew il-vajżer. Imbagħad fl-għaxija jagħlaq fl-nofsinhar is-santwarju jerġa' jiftaħ għall-4:30 sas-6 ta' filgħaxija. Imbagħad fis-6 is-santwarju jagħlaq u jkun hemm ir-rużarju fuq l-internet immexxi mit-tfal. Imbagħad fis-6:30 ta' filgħaxija ikollna l-quddiesa bil-ħsieb kemm fuq Radio Marija kif ukoll fil-Facebook u l-YouTube tad-Djoċesi kif ukoll tas-Santwarju li dawn tal-aħħar jibqgħu jxandru anke l-adorazzjoni sal-ħabta tas-7:30. Inħeġġukom biex dawn mument inqazzuhom anke permezz ta' dawn il-mezzi u min ma jkunx jista' jitlob ftit waħdu jħisib ħin fil-ġurnata u jirrelata mal-mulej permezz Tomna Marija. Il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirku il-mulej. Wejjew issa nduru fuq Omna Marija u nitolbu għat-talba li talbitna stess minn dan is-santwarju. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftejk Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftejk Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftejk Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Spiritu qaddis li ħlaqna, ejja lil moħda u lilna, timla bil-grazzja tiegħek il-qlub li intħlaqtilna. Jintlaq pardon ta' Alla li tieqaf dejjem magħna. Għajn ħajja nar imħabba u qawwa tar-ruħ tagħna. Intqassam seba' doni, inmiet il-Levirija, tal-Missier minnhom wieħed fik bl-erf nil-snamonija. Ixelbi dawl is-sensi kebbes il-qlub li mħabba u saħħaħ dan ġisimna bil-mart li fih jitrabba. Bot minna żomm li l-għadu